Il-Professur u l-konsulent mediku Aaron Casha huwa S-Sitt Persuna li miet infettat bil-Coronavirus. Huwa kellu kundizzjonijiet mediċi oħra. Huwa rriżulta fil-pożittiv għal COVID-19 fid-9 ta' Mejju. Il-kirurgu tal-qalb u lettur fl-Università ta' Malta miet fl-Isptar Mater Dei matul il-lejl li għadda fl-età ta' 53 sena. Fuq il-midja soċjali kienu bosta li esprimew id-dieqa tagħhom għall-mewt ta' Casha, fosthom ex-kollegi kemm fl-Università ta' Malta kif ukoll mill-Isptar Mater Dei. Bint Casha qalet li ma tistax temmen li qed tikteb dan il-kliem. Il-bint qalet li tinsab gburija li għamlet minn kollox biex missiera jħossu komdu, mifhum u maħbub. Hija tħossha xxurtjata li kellha lilu bħala missiera. Qalet li se tħoss in-nuqqas ta' diskursati u l-mumenti fejn kienu jaqsmu l-interessi tagħhom, imma qalet li l-unika konsolazzjoni li għandha li taf li issa jinsab f'post aħjar u l-madux jissieret mal-ħajja. Fi stqarrija l-Ministeru għas-Saħħa tal-kondoljanzi lill-qraba tar-raġel appella biex il-poplu jsegwi l-appelli tad-Dipartiment tas-Saħħa għax hekk biss nistgħu nipproteġu l-aktar vulnerabbli fis-soċjetà tagħna. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.